Penalty scurigat minn Jake Grech f'nof 60 taqsima tar-rebħa lil Hibernians fuq il-ġinin Tarxien f'logħba li fiha l-Hibs attakkaw għall-ħini twal iżda kien biss 60 taqsima. Kien ma kienu perikolużi, minkejja li kellhom l-inizjattiva sa mill-bidu tal-logħba, Hibernians kellhom jistennew sa 23 minuta l-ewwel konklużjoni b'xhud ċentrali, mid-distanza ta' De Gabriele, salvat minn Marcio Fernandez. L-andament tal-logħba ftit inbidel u kien biss 40 minuta. La Hibernians jasuq ferm qrib li jiftu l-iskor meta minn pass ta' Jake Grech, Winchester ma' Tarxien, iżda l-ballu mar ftit barra. Żewġ punti wara azzjoni fuq ix-xellug biex xut ta' Edgwin Artiles jaqbad ma' naħa ta' barra ta' xibka. It-taqsima ntemmet b'opportunità għal Tarxien biex xut mill-botta Matthew Spiteri imur barra. Fi 62 minuta, Hibernians ferm viċin li jiftu l-iskor meta għapab niżel bir-ras lejn De Gabriele li xut tiegħu kien salvat minn Marcio Fernandez bil-ballu li jaħbad ma' sqillasta. Fi 68 minuta l-azzjoni tal-penalti meta xut ta' xogħdija ħabat ma' Eid Carneiro u wara li referi konsulta mal-assistent tiegħu Dantin Sultana ingħata l-penalti li minnu Jake Grech skorja f'xut fil-baxx. Fi 8 minuta azzjoni tal-Tiris iżmarka lil De Gabriele li xut tiegħu kien salvat minn Fernandez f'aħħar minuta kienu Tarxien li xaħtu kollox fl-attakk iżda l-iskor ma nbidilx biex Hibernians kisbu t-tieni rebħa konsekuttiva. Wara s-suċċess fuq Floriana. Bew fi plejer tal-partita, Gabriel Itzkwer Artiles ta' Hibernians, referi, Ismail Barbara, skor finali, Tarxien Rainbows, Hibernians wieħed.